20 ta' persuni jinġabru fi triq Srejdri Ndingli ta' Sliema s-sibt filgħodu fejn ingħaqdu fi protesta kontra żvilupp esaġerat ta' kostruzzjoni f'pajjiżna, fenomenu li huwa riżultat ta' regolamenti laxki. Ma' One News tkellmet Claire Bonello minn Flimkien għall-Ambjent Aħjar li organizzaw din il-protesta u argumenta li fl-aħħar 3 ġimgħat kien hemm mhux inqas minn 177 applikazzjoni ta' żvilupp ta' Sliema biss. Applikazzjonijiet li skont Flimkien għall-Ambjent Aħjar ma jikkonsidrawx biżżejjed il-parkeġġ. Bonello saħqet ukoll li kien hemm każi fejn dawn kienu evitati kompletament. Waqt din il-protesta ntqal ukoll li l-proċess tal-applikazzjoni qed ikun interpretat laxkament wisq b'mod li ċertu nħawi f'Malta għandhom jintużaw biss għall-kummerċ. Madankollu Bonello kkonfermat li l-Prim Ministru Joseph Muscat laqa' stedina ta' Flimkien għall-Ambjent Aħjar biex jiddiskuti magħhom l-impatt ta' dan kollu u jara s-sitwazzjoni ta' residenti b'mod personali. Qalet ukoll li tinsab ċerta li meta dan isir, il-Prim Ministru jieħu azzjoni.